Qed jiġi estis l-avviż legali li postijiet u stabbilimenti bħal dawk tax-xorb, bars u gażini se jibqgħu magħluqin għal ġimgħat li ġejjin. Dan qalu l-Prim Ministru Robert Abela fit-tweġibiet lill-ġurnalisti fejn spjega kif din kienet deċiżjoni diffiċli li ttieħdet anki wara ħafna ħsieb. Wara diskussjoni li saret mad-Deputat Prim Ministru u li min-naħa tiegħu wkoll tkellem mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, d-deċiżjoni se tkun illi nestendu l-avviż legali fis-sens illi l-postijiet l-istabbilimenti li bħalissa jinsabu magħluqin se jibqgħu magħluqin għal ġimgħat li ġejjin. Qal li dan hu pass prudenti f'dan iż-żmien u fakkar li l-Gvern se jibqa' solidali ma' dawk in-negozji li se jintlaqtu minn din il-miżura restrittiva. Hija deċiżjoni li kienet diffiċli ħafna biex ħadniha wara ħafna ħsieb, imma nemmnu illi fil-mument li fih ninsabu ikun pass prudenti illi nagħmlu hekk. Fil-waqt li se nibqgħu solidali u supportive ta' dak kollha li ħajn jintlaqtu b'din il-miżura restrittiva, imma nemmnu li s-saħħa tal-pubbliku tagħna hija ta' priorità. Dr. Abela qal li d-deċiżjoni ttieħdet anke f'kuntest li l-ħruġ fis-suq tal-vaċin għal COVID-19 huwa fil-viċin. Il-vaċin qiegħed ftit tal-ġimgħat il-bogħod minnha ikun sogrus iżżejjed li wieħed jiftaħ stabbilimenti jissogra li nitilfu il-kontroll sal-lum is-sitwazzjoni hija stabbli u taħt kontroll u minn dak li smajt mill-esperti tas-saħħa tagħna nhar it-tnejn li għadda meta żornihom f'Mater Dei huwa kruċjali li s-servizzi mediċi f'Mater Dei jibqgħu ilaħqu mal-pazjenti.